Xena l-bajja ta' Santa Maria f'Kemuna atmarat bħala Patrol Boat imtertqa fi skiet fuq il-Mażejt. It-traċedja tal-Patrol Boat C-23 tal-Forzi Armati ta' Malta bħallum is-7 ta' Settembru 40 sena ilu. 5 soldati u 2 pulizija kienu nqatlu fl-isplużjoni abbord il-Patrol Boat meta kienet madwar 2 mili l-barra mill-ponta tal-qala f'Għawdex. Il-membri tal-ekwipaġġ kienu se jarmu l-baħar murtali illegali li kienu stabu fl-inħawi ta' Ħażabbar il-ġurnata ta' qabel. It-taqsima tal-aħbarijiet ta' TVM kienet segwit mill-qrib din it-traċedja u ftit tal-ħin wara li seħħet. Crews ta' ġurnalisti u kameramen kienu fuq il-post u waslu fi djar tal-Maltin u Lawċin l-istorja li ħasdet poplu sħiħ. Il-vittmi kienu membri tal-Forzi Armati ta' Malta, Joseph Pace, William Simpson, Anthony Vella, Francis Borch u Anthony Farrugia, flimkien mal-membri tal-Korp tal-Pulizija Xavier Muscat u Joseph Hare. Borch u Farrugia baqgħu qatt ma nstabu. L-uniku wieħed li ħelisa kien is-soldat Manuel Montezin ta' 21 sena li minkejja l-indarab irnexxilu jdaħħal il-Patrol Boat f'bajja f'Kemuna u jitlob l-għajnuna. 40 sena wara, bħal kull sena l-Iskwadra Marittima tal-Forzi Armati ta' Malta sellem il-memorja tal-vittmi ta' din it-traċedja. Iċ-ċerimonja saret fil-bażi tal-Iskwadra Marittima f'Xatt it-Tiben ma' ġenb il-monument li jfakkar din it-traċedja.